Wara diversi diskussjonijiet mal-partijiet kollha konċernati li baqgħu għaddejjin matul aħħar sena, il-Ministeru responsabbli mill-Gvern lokali għal kif ġew approvati bidliet tar-regolamenti dwar it-tqejjid temporanju ta' caravans u campers fil-lokalitajiet li ma' regolamenti kienu ġew introdotti fl-ewwel ta' Lulju tas-sena li għaddiet. Tali miżuri waslu biex jirregolaw l-attività fl-użu tal-campers u l-caravans f'żoni speċifiċi matul ix-xhur bejn Ġunju u Settembru ta' kull sena u dan biex jiġi indirizzat xi abbuż li seta' kien hemm fil-prattika ta' din l-attività. F'avviż legali ppubblikat fil-Gazzetta tal-Gvern jingħad li issa waqt li l-ħlas relattiv fix-xhur imsemmija se jibqa' dak ta' 5 euro kull ġurnata, dawk minn 60 sena l fuq se jkunu mitluba jħallsu biss 50 ċentesmu kuljum. Il-flus miġbura se jingħataw lill-kunsilli lokali tal-lokalitajiet li fihom ikun sar l-avviż għat tqejjid temporanju ta' karavan jew ta' camper. Fost l-oħrajn il-bidliet jinkludu wkoll li min jixtieq ipoġġi camper jew karavan għal massimu ta' 7 ijiem irid jafża li se jsir dan permezz ta' notifika mhux se tibqa' aktar forma ta' applikazzjoni jew talba mal-kunsill lokali rispettiv, iżda minflok isir avviż lid-dipartiment għall-gvern lokali. L-applikazzjoni tista' ssir ukoll online billi wieħed jaċċessa l-link localpermits.gov.mt. Min ma jimxix ma' din il-proċedura li issa ġiet issimplifikata ikun espost għal kontravenzjonijiet fir-regolamenti oriġinali. B'din is-simplifikazzjoni tal-proċedura se jibqa' id-deterrent kontra min jabbuża bl-ikkapparrar għal tul mhux raġonevoli ta' spazji pubbliċi iżda fl-istess waqt tkun aktar ġusta ma' min jixtieq li leġittimament jipprattika din l-attività.